L-inċidenti fuq il-post tax-xogħol isiru meta wieħed ma jimxix ma' regoli stabbiliti mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Dan sostnieh Melino Merċieqa, uffiċjal mill-Awtorità, fejn spjega kif ir-regolamenti jsiru sabiex ir-riskju tal-inċident jitnaqqas. L-inċidenti jsiru għax ma nosservawx ir-regolamenti. Mhix argument li ngħidu imma l-Awtorità għandha riżorsi biżżejjed l-inċidenti għal xiex isiru, għax dak li jkun ma jimxiex ma' regolamenti li hu obbligat li jimxu josserva. Fl-isfond ta' traċedji oħra f'sit ta' kostruzzjoni f'Taslima, is-Sur Merċieqa spjega li minkejja li huma ħafna li jimxu ma' regoli stabbiliti mill-Awtorità, xorta temm min jażel li jaqta' l-kantunieri bilan li jħaffef jew jaġġel ix-xogħlijiet. Għal dawk li ma jimxux ma' regoli, l-Awtorità timponi multi, żgombru mis-sit, kif ukoll passi legali kontra dawk li jiksru liġi. Ovvjament meta wieħed ma josservax ir-regolamenti, apparti il-fatt li inti qed iżżid ir-riskju li jista' jkun hemm inċident fuq il-post tax-xogħol u dik hija l-azzjoni primarja, għandek ukoll affarijiet li twaqqaf ix-xogħol u anke tieħdu passi legali kontra l-persuna li jkun qed tikser ir-regolamenti. Is-Sur Merċieqa spjega wkoll kif l-istrutturi armati sabiex isiru xogħlijiet fuqhom għandhom ikunu sikuri u li kull ħaddiem għandu jilbes l-ilbies protettiv kollu. Spjega wkoll li l-ħaddiem għandhom bżonn ikollhom għarfien dwar l-apparat li jkollhom u kif għandhom jużaw sabiex jiġu evitati aktar inċidenti traġiċi. L-ewwel iridu neliminaw ir-riskju jew innaqsu r-riskju b'mod li ovvjament l-ilbies protettiv tkun l-aħħar għażla. L-importanza tat-taħriġ dejjem ngħidu bħala awtorità kemm importanti li l-ħaddiema jkollhom it-taħriġ neċessarju u l-informazzjoni adekwata biex ovvjament inkomplu naqsu r-riski tal-inċidenti fuq il-post tax-xogħol. Is-Sur Merċieqa appella wkoll lill-pubbliku li l-uffiċjali tal-OHSA ma jistgħux ikunu f'kull post u f'kull ħin u għalhekk meta xi ħadd jinnota xi abbuż għandu minnu fih jinforma lill-awtorità sabiex tkun tista' tieħu l-passi.